Fl-ewwel nofs ta' din is-sena l-Aġenzija Infrastructure Malta diġà wettqet xogħol fuq 139 triq rurali u residenzjali. Dan sar bħala parti mill-pjan biex isiru t-toroq kollha tal-pajjiż b'investiment ta' 700 miljun euro. Matul din is-sena l-Aġenzija għaddejja bir-ritmu biex tibni mill-ġdid medja ta' 4 toroq residenzjali fil-ġimgħa, kif jikkonferma l-kap ta' taqsima tal-implementazzjoni tal-Infrastructure Malta Noel Vella. Għaddejjin b'kontinwazzjoni fil-daħħalna fir-raba' sena tal-programm ta' Infrastructure Malta. Dis-sena għamilna madwar 140 triq, jiġifieri kemm dawk rurali kemm dawk urbani. Kif il-Programm Nazzjonali għal toroq residenzjali aħjar f'Malta mifrux fuq 7 snin jinsab fir-raba' sena tiegħu, sa nofs din is-sena l-Aġenzija lestiet il-bini mill-ġdid ta' 96 triq residenzjali oħra imferxin madwar il-pajjiż. F'dawn is-96 triq residenzjali l-Aġenzija żiedet jew bniet mill-ġdid ma' 39 kilometru ta' bankini u qiegħdet aktar minn 65 kilometru ta' servizzi ġodda għad-distribuzzjoni tas-servizzi taħt l-art li jinkludu pajpijiet tal-ilma, katusi ta' dranaġġ, katusi u kanali għall-ilma tax-xita, cables tal-elettriku u pajpijiet għall-cables tal-internet u servizzi oħra ta' telekomunikazzjoni. Id-Direttur Eżekuttiv tal-Infrastructure Malta l-Perit Rejfil Abdilla qal li din il-ħidma tkompli tibni fuq il-ħidma li saret fl-2021 meta din l-Aġenzija lestit 220 triq residenzjali. Triq qegħdin fir-raba' sena u għadna dejjem bl-istess ritmu li bdejna. Matul is-sena di għamilna fuq 220 triq li jidru fuq minn 50 km ta' toroq ġodda. Bħalissa dejjem bl-istess pjan bl-istess ritmu biex inkomplu nagħmlu dawn it-toroq. L-istess ritmu ta' xogħol matul l-ewwel nofs ta' din is-sena nżamm ukoll f'dak li huwa titjib tat-toroq qalb il-kampanja. Fil-fatt is-sitt xhur li għaddew l-Aġenzija għamlet xogħlijiet fi 43 triq rurali oħra li jintużaw mill-bdiewa li jaħdmu l-għeliq madwarhom u minn ħafna oħrajn li jgħixu, jaħdmu u jivvjaġġaw fl-inħawi. Flimkien dawn iġibu tul ta' 14 kilometru u matulhom l-Aġenzija installat aktar minn 10 kilometri f'servizzi ġodda taħt l-art. Il-ħidma f'dawn it-toroq baqgħet għaddejja minkejja li l-Aġenzija kienet impenjata biex tlesti fil-ħin uħud mill-aktar proġetti infrastrutturali li qatt saru f'pajjiżna, primarjament il-mini ta' Ħalkirkop, l-Airport Intersection Project u l-Junction ta' Ħalluqa.